Fis-sena ta' qabel l-imxija tal-COVID-19 daħlu 335 cruise liner fil-port il-kbir ta' pajjiżna. Sal-aħħar ta' Mejju ta' din is-sena diġà daħlu 80 cruise liner. Dan ħareġ fit-tweġiba parlamentari mwieġba mill-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Aron Farrugia. Brabta ma' dan il-qasam iltqajna ma' Stephen Xwiereb li huwa l-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port u staqsejnieh kif qed jirkupra s-settur tal-cruise liners f'pajjiżna wara l-pandemija. Din is-sena qed inħarsu il fuq minn 300 call, issa sa Mejju kellna ma' 80 call. Qed inħarsu li din is-sena tkun bejn wieħed u ieħor nilħqu 450,000-500,000 passiġġier. Jiġifieri jiġi n-nofs tas-sena rekord li kellna fil-2019 qabel faqqat il-pandemija. Is-Sur Xwiereb tkellem dwar l-investiment li sar f'dawn l-aħħar sentejn. L-aħħar sentejn ħadna l-opportunità li għamilna revamp biex ngħidlek tajna ġdid il-Valletta Waterfront billi investejna jissu 2.2 miljuni biex għamilna l-outdoor canopies. Malta, il-bib għal-Mediterran huwa b'dan il-ħsieb li jitmexxa s-settur tal-cruise liners f'pajjiżna. Stephen Xwiereb żied jgħidilna li l-Gvern barra l-proġett ta' Shore to Ship fil-Port il-Kbir bħalissa għaddej ukoll b'investiment ta' kważi 10 miljun euro biex il-molt ta' Pinto 4 u 5 jiġi mwessa bi 15 metru biex ikun jista' jakkomoda cruise liners tal-fuq minn 300 metru. Is-Sur Xwiereb qalilna li l-ġejjieni għal dan is-settur huwa wieħed pożittiv. Il-prospetti jidru tajbin, ovvjament kien bidu diffiċli fis-sens mhux għax il-vapuri ma daħlux, il-vapuri daħlu xorta, imma in-numru ta' passiġġieri abbord ma kienx wieħed kif kien qed jistenna, inqas mill-kapaċità tas-soltu, però jidher li issa f'dan l-aħħar ġimgħat jidher li qed jerġa' titla' il-capacity on board, qed nilqu diġà 80%, allura l-prospetti huma tajbin għall-kumplament tal-istaġun.